Malta klassifikat l-aqwa fid-dinja fil-ġlieda kontra l-omofobija u l-protezzjoni għabbażi tal-orjentazzjoni sessuali. Dan konfermatu l-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Persuni Lesbjani, Gay, Bisessuali, Trans u Intersex f'rapport ippubblikat fi New Zealand. Ir-rapport juri kif Malta hi l-unika pajjiż li ssodisfa l-kriterji kollha tal-ILGA World li jinkludu il-protezzjoni kostituzzjonali, il-protezzjoni fil-liġi tax-xogħol, il-protezzjoni kontra kull forma ta' diskriminazzjoni u mibeda, iż-żwieġ ugwali u l-unjoni ċivili. Kriterji oħra jinkludu adozzjoni konġunta jew adozzjoni mit-tieni ġenitur u l-projbizzjoni ta' prattiċi ta' konverżjoni jew ir-riklamar tagħhom. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, il-Ministru Elena Dalli qalet kif dan ir-riżultat ħareġ minn rapport li sar minn organizzazzjoni li ilha mwaqfa għal 40 sena fejn spjegat kif għandna nkunu sodisfatti ferm b'din il-kisba. Hija xi ħaġa tajba u importanti li Malta qiegħda l-ewwel fid-dinja fejn tidħol ugwaljanza qabel konna l-ewwel fl-Ewropa, issa ġejna l-ewwel fid-dinja. Meta tara l-pajjiżi li hemm warajna pereżempju l-iktar viċin tagħna huwa l-Kanada li huwa pajjiż avvanzat fejn tidħol ugwaljanza, però qatt ma jissodisfawx il-kriterji kollha li trid tissodisfa inti skont dan ir-rapport biex ikollok ugwaljanza totali. Ovvjament aħna nieħdu gost għax in-nies li qegħdin igawdu mix-xogħol li għamilna leġiżlazzjoni u policies f'dan il-qasam, issa qegħdin jgħixu ħajja aħjar. Dan kien possibbli wara li l-Gvern implementa numru ta' riformi leġislattivi li poġġew lil Malta fil-quċċata Ewropea f'dan il-qasam. Din l-aħbar issegwi dik li ħarġet ftit tal-jiem ilu meta pajjiżna għall-ewwel darba għamilha mal-aqwa 10 destinazzjonijiet turistiċi għal persuni LGBTIQ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.